U kif rajtu eżattek, kif ġifiri għal ftit sekonda, ġiġa smajt storja oħra. Inti għadek ma smajtix, ġadna ma tfajnijiex. U kif rajt wiċċinna l-wek? Ġifiri definit kien għala. Dan il-bniedem li rajt kopja mixin lejna, aħna konna kopja, u għet nara mara u raġel risqin minna ħal-oħra ta' triq, viċin ta' Teatru Manuel. U ma nizlin l-isfel u aħna talajn il-fuq. Aħna sejrin lejn il-karozza ġdak iż-żmien Pjazza San George kienet parking u daw in-nies kif resqu lejna din il-kopja. Nistarajt li ħseb li kienu turisti, deru isom Ingliżi jekk dak it-tip ta' features. F'wiċċ ir-raġel, f'daqqa waħda nara in-nannu tiegħi kif niftakru. Nannu tiegħi kien raġel twil. Wiċċu, dan ir-raġel ma kienx twil, ġifieri żgur ma kienx hu jew jixbħu, żgur. Però f'dak il-ħin qed naħseb ftit sekondi kienu daw, jekk kienet sekonda. Ġo wiċċu nara transformation. Isu meta għal ftit sekondi l-ispirtu jieħu dik l-enerġija ta' persuna. Forsi mill-static electricity tagħni naqbad najbar tanka nsemmihax. Tant kienet xi ħaġa personali. Biex qed tirrakkonta xi ħaġa ta' terza persuna ma ta' tgħaddi minnha inti u l-bniedem ikun tant close tiegħek. Tieħu dimensjoni differenti u minn dakinhar dak il-ħin panikkjajtu bżajt għax ma kontx ċerta jien x'qed nara. Imma l-għada meta bdejt ngħid l-ommi insomma filgħodu ġiet tagħtini xi ħaġa ta' missiera. U ġabit li ktejjeb żgħir ta' St. John's Ambulance ma' card, ma' membership card tiegħu bin-numru tiegħu, bir-ritratt tiegħu. Għart li għal-kemm ommi xettika u ma temminx, l-għada hekk qed nieħdu kafe filgħodu, għart li ħada u żommhom inti. Għart li mhux li kien jidir li missieri isa ma rriditx temmen għax ma temminx f'din il-ħaġa, imma xorta waħda il-kombinazzjoni kienet li dakinhar fil-għaxija jien kelli f'idejja envelope biċ-ċertifikat ta' St. John's għax konna għandna spiċċajna l-kors tal-first aid. Ġifieri kienet kombinazzjoni anke l-post. Il-post kien sinifikanti ħafna lih għax dejjem kien ikun fil-bib biex jiġbor ftit flus għall-binja tal-Knisja li hemm issa tal-Karmnu mill-Knisja l-qadima. Ġifieri u għattaħajtu tista' tgħid hemmhekk. Ġifieri il-post ma kienx kombinazzjoni. Mhix kombinazzjoni.